Qatt elajt rigal inkluż f'dawn iż-żminijiet festivi m'għoġbokx jew kien difettuż u rid tkun taf x'inhuma d-dmirijiet u drittijiet tiegħek. Għal dan il-għan News tkellem Oded Vella, direttura l-Informazzjoni, l-Edukazzjoni u r-Riċerka fl-Uffiċċju tal-Konsumatur fih dan l-Awtorità Maltija għall-Kompetizzjoni u l-Affarijiet tal-Konsumatur l-MCCAA. Vella spjegatilna kif il-liġi ma tkoprix każi fejn wieħed ma jkunx għoġbu rigal, iżda tkopri biss meta l-oġġett mixtri ikun wieħed difettuż jew ma jaħdimx, skont kif ikun irreklamat. Madankollu f'tali każi biex l-oġġett jinbidel jew wieħed jingħata xi forma ta' rimedju għandu jsegwi il-ftehim bejn il-bejjeħ u dak li jkun xtara r-rigal. Dak li jkun meta jkun xtralek il-rigal ikun għamil ftehim mal-bejjeħ li f'każ il-rigal li jkun tak ma jogħġbokx tkun tista' tibdlu. U dan il-ftehim normalment il-prova tiegħu tkun il-gift receipt u inti għandek tara jekk ingħatax il-gift receipt u tittara wkoll il-kundizzjonijiet tagħha. Il-kondizzjonijiet jistgħu jkunu id-data sa meta l-oġġett jista' jinbidel jew il-kondizzjoni li l-oġġett għandu jkollu biex ikun jista' jinbidel. Jekk wieħed ma jkollux gift receipt, għandu jitkellem ma' min ikun xtara r-rigal biex jara ikunx sar ftehim, inkella għandu jipprova jitkellem mal-bejjeħ f'każ li ma jkunx sar tal-ftehim. Madankollu l-bejjeħ xorta mhux obbligat bil-liġi li jibdel il-prodott jekk dan ma jkunx difettuż. Interessanti l-fatt kif ċerti prodotti ma jistgħux jiġu ritornati bħal oġġetti personalizzati, pereżempju ġojellerija u ħwejjeġ ta' taħt jew make-up minħabba raġunijiet ta' iġene. Ornamenti tal-miliet jistgħu wkoll jaqgħu ma' dawn il-prodotti. Iżda jekk ir-rigal ikun difettuż jew ma jagħmilx dak li suppost jagħmel, il-bejjeħ għandu joffri rimedju jew bit-tiswija jew bil-bdil tal-prodott, inkella jingħata l-flus lura bħala l-aħħar soluzzjoni. Hawn ukoll dak li jkun għandu jipprovdi l-prova tax-xiri, jiġifieri l-irċevuta. Vella spjegat ukoll iċ-ċirkostanzi meta rigal ikun jinxtara online. Iva għandna l-istess drittijiet, anzi hemm protezzjoni addizzjonali li toħroġ mir-regolamenti dwar drittijiet tal-konsumatur li tagħti dritt tal-irtirar. Li inti jekk l-oġġett dak li jkun jixtieq jirritorna oġġett li ma jkunx ilu għandu aktar minn 14-il ġurnata jista' jirritornah u anke jieħu l-flus kollha lura. Però għalkemm ir-rigal ikun inxtara online, irid ikun hemm ftehim li l-prodott ikun jista' jinbidel ta' min wieħed jinnota li d-drittijiet li japplikaw għal xiri online minn ħwienet lokali japplikaw għal dawk fl-Unjoni Ewropea. Iżda minn azzjendi l barra mill-Unjoni Ewropea wieħed ikun irid isegwi l-kundizzjonijiet tax-xiri li wieħed ikun aċċetta max-xiri tal-prodott. F'każ li jkunu bdew l-iskontijiet meta wieħed imur biex jibdel dak li jkun jew jibdel skont il-valur oriġinali inkella skont il-valur tal-prodott dakinhar. Ixini sitwazzjoni avolja aħna naħsbu li forsi jekk aħna qed nieħdu l-valur tas-sejl qed nieħdu inqas. Fil-verità fiż-żewġ sitwazzjonijiet il-bejja qed ituna aktar milli ttina l-liġi tal-konsumatur. Dan japplika sakemm ma jkunx sar ftehim bejn il-bejjeħ u min xtara r-rigal li jkun jippermetti li wieħed jibdel il-prodott skont il-valur oriġinali li jkun ħallas.